Waqt dibattitu fil-programm Xarabank wara li matul l-aħħar snin olla l-kontijiet tad-dawlu l-ilma f'livelli rekord, il-Ministru Tonio Fenech qal li l-Gvern għandu strateġija li biha se jorħsu l-kontijiet. Madankollu għal iktar minn darba l-Ministru Fenech baqa' ma tal-ebda dettalji ta' kif il-Gvern se jkun qed jagħmel dan u ripetutament irrifjuta milli jgħid b'kemm, kif u meta il-Partit Nazzjonalista se jraħħas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Intom se traħsuhom il-kontijiet, se tħallhom kif huma, jew se tolluhom. U għal kull waħda li tażel li mtażel minnhom il-mistoqsijiet kif, b'kemm u meta. L-ewwel li ma nagħmlux żgur ma nagħmlux il-gimmicks tal-Partit Laburista. Ministru, ħanerġa' sekret ma wiġibtniex sewwa, se traħsu, se tolluhom, se tħallhom kif huma u tażel tażel kif, meta u kif. Rispondi mistoqsijiet Tonio, please. Propju din il-graf. Intom se traħsuhom, intom se traħsuhom. Aħna jekk ikun bit-3 bil-lejl. Jien illum ma nafx sa jkun il-gas 5 snin oħra. Fl-istess ħin li ċaħat li l-kontijiet f'Malta huma 25% ogħla mill-medja Ewropea, il-Ministru Tonio Fenech ma kienx jaf iwieġeb fejn tinsab l-istatistika li tikkonferma dak li kien qed jgħid. Dwar il-pipeline tal-gass, il-Ministru Tonio Fenech qal li biex twettaq dan il-proġett hemm bżonn mill-inqas 6 snin. Konrad Mizzi jisħaq li l-pajjiż ma jiflaħx jistenna iktar. Mizzi żied li l-Gvern għadu lanqas biss assigura xi tip ta' fondi mill-Unjoni Ewropea għal pipeline tal-gass. Waqt li baqa' jiddeskrivi l-pjan tal-Partit Laburista għal traħis fil-kontijiet bħala ħrafa, Tonio Fenech ftaħar li mill-Power Station ta' Dellimara li l-Gvern qed iħaddem l-aktar żejt li jniġġes mhux joħroġ duħan. Konrad Mizzi qal li l-Ministru Tonio Fenech mhuwiex kredibbli u m'għandux kredenzjali għal xfanla fil-qasam tal-enerġija. Fakkar kif taħt Tonio Fenech l-Ena Malta għal darba darbtejn tnaqsil għal credit rating tagħha. Is-sitwazzjoni mhijiex sostenibbli u għalhekk jeħtieġ li jkun hemm bidla, saħaq Konrad Mizzi. Il-Partit Nazzjonalista huwa no change, heavy fuel oil, cancer, mart respiratorju. Il-Partit Laburista huwa gas, enerġija nadifa. Il-Partit Nazzjonalista huwa no energy mix whatsoever. Ġifieri dipendenza fuq iż-żejt fil-5 snin li ġejjin u dipendenza biss fuq l-Italja. Il-Partit Laburista huwa energy mix li tfisser li għandna l-gas, iż-żejt, l-interconnector u l-enerġija. Mizzi qal li l-pjan tal-Partit Laburista se jitfa' lura 77 miljun euro fl-ekonomija, flus li se jgħinu lill-familji u lin-negozji u se jissalvagwardjaw l-impjiegi.